Jekk kopja tkun ila erba mill aħar ħames snin mifruda, ikun was iż-żmien li, li tiddikjara żwieġ mitmum legalment. U għalhekk il-partijiet għandomina ta'wċan sieħor f'ħajjithom. Din hija ta' Martin Scicluna, awtur tar-rapport dwar id-divorzju għal Today Public Policy Institute. Those people who are loving second relationships are like married people and they should have the status and stability. F'intervista mal-ġurnal it-torċa xikluna jfisser kif il-leġizlazzjoni ta' divorzju twassal għal aktar ordni fis soċjetà għax joqsu l-koppji li qed jikkoabitaw u li jistgħu jitilqu l xurxin minn jum għal ieħor mingħajr ebda obbligazzjoni. Martin Xikluna akkuża li l-Moviment Familja bla Divorzju li qed jibbaża ħafna mill-argumenti tiegħu biex ibezza lin-nies. Fosthom li bid-divorzju raġel violenti kollu ċans u jkun violenti ma' mar oħra jiddeskrivi l-għazla tal-knisja li ddaħal li tfal f'dan id-dibattitu bħala atteġġament vili. Intant il-fondatur tal-moviment ta' Kana, Monsignor Charles Vella, għal jekk id-divorzju jkun introdott fis sistema legali ta' pajjiżna ma jkunx ifisser li ser jitkisru il-familji sara.